Rapport tal-Bank Ċentrali dwar l-istabbiltà finanzjarja ta' Malta ikkonferma li s-sistema finanzjarja lokali baqgħet b'saħħitha u reżiljenti għal numru ta' sfidi ewlenin. Fil-fatt, ir-rapport iżid jgħid li s-sistema finanzjarja hija imsaħħa minn kundizzjonijiet makroekonomiċi domestiċi favorevoli. Barra minn hekk, ir-reżiljenza tas-sistema finanzjarja issaħħet minn numru ta' miżuri li kienu implementati fl-2016 fosthom dawk marbuta mar-riskju marbut mas-self. Fil-fatt, jirriżulta li dan ir-riskju naqas wara titjib fil-kwalità tas-self flimkien mal-hekk imsejjaħ write-offs ta' xi self li jmur lura fi żmien. Il-Bank Ċentrali nnota wkoll kif riskji potenzjali relatati ma' żidiet tal-prezzijiet tal-proprjetà li seħħew minħabba li s-settur tal-kostruzzjoni u l-beħ tal-proprjetà issaħħew tajjeb ħafna huma mrażna minn titjib fil-ġid tal-individwi. Waħda mir-raġunijiet il-kundizzjonijiet favorevoli fis-suq tax-xogħol kif ukoll minn politika konservattiva ta' self tal-banek. Minn barra li l-prospetti għall-istabbiltà finanzjarja baqgħu pożittivi, jirriżulta li wħud mir-riski identifikati mistennija jkomplu jbattu tul din is-sena. Madankollu, ma setax jonqos li l-Bank Ċentrali ta' Malta jirrakkomanda li l-banek ikomplu jadottaw prattiċi prudenti ta' self u fl-istess waqt ikunu kawti meta jiġu biex jieħdu aktar riski permezz ta' standards ta' kreditu aktar favorevoli għal min jissellef. L-istituzzjonijiet finanzjarji huma mħeġġa jkomplu jkunu effiċjenti biex inaqsu l-ispejjeż tagħhom filwaqt li jfittxu sorsi alternattivi ta' introjtu sabiex tiġi żgurata profittabilità sostenibbli fuq medda ta' żmien twil u jinżammu riservi f'livelli b'saħħithom, qal il-Bank Ċentrali.